Malta hija ta' eżempju għal pajjiżi Ewropej oħra għal mod li bih qed titratta s-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni. Kliem il-Gran Ospitalier fl-Ordni ta' Malta il-Prinċep Dominique de la Rochefoucauld de Montbel. So migration will continue. We will have this exchange, and I think that if Europe can manage major programs so that this is no longer a stress for the welcoming and for the people to be welcomed, I think it will be a high progress. Waqal dan fil-preżentazzjoni ta' van u Mobile Emergency Clinic biex jintużaw mill-immigranti fl-open centers fil-Marsa u Ħalfar. Il-van se jintuża mill-immigranti biex imorru għas-servizzi li jkollhom bżonn bħal sptarijiet u għal klassijiet ta' taħriġ li jsiru apposta lihom. Fil-waqt li l-Mobile Emergency Clinic se tintuża f'każ ta' emerġenza u meta jaslu immigranti f'pajjiżna. Investiment li huwa frott diskussjonijiet bejn il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella u l-Ordni ta' Malta. Tul l-attività spikka s-sens ta' diqa u riflessjoni hekk kif is-sena 2016 reġgħet kienet diffiċli fejn mal-4,300 immigrant tilfu ħajjithom fil-waqt li mal-175,000 immigrant bil-baħar pruvaw isibu xorti f'pajjiż ieħor. Kemm il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella kif ukoll il-Ministru tal-Intern Carmelo Abela tennew l-impenn tagħhom li l-Gvern Malti se jkompli jagħti importanza lil qasam tal-immigrazzjoni anke waqt il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea.